L-ikla ta' nofsinhar fil-miliet hija tradizzjoni li tiġbor lill-familja kollha f'mument ta' ferħ. Iżda l-min ikun qed jorganizza kollox, din l-ikla tista' tfisser ħafna stress. Speċjalment jekk il-lejl ta' qabel ikun dam imqajjem minħabba xi festin ta' lejlet il-miliet. Iltqajna ma' Emiliano, xef Ruman li jaħdem f'ristorant f'Marsa Scala. Emiliano jgħidilna li fil-miliet tista' toħroġ ta' nies anke billi tipprepara riċetta sempliċi. Jiddeċiedi li jippreparalna is-saltimbocca. Dawn huma platti propjament li fihom ma fihomx ħafna xogħol u ħafna affarijiet kostużi. Litteralment saltimbocca tfisser li l-ikel jaqbeż direttament f'ħalq dak li jkun, daqskemm hu sempliċi biex isir. Fuq il-vitella jitpoġġa l-perżut u s-salvja u kollox isir fl-imbit u l-butin. Ir-riċetta titlesta fi ftit ħin u ma tinvolvix spejjeż kbar. 10 minuti kollox. Fil-fatt li x-xogħol kbir huwa tagħmel il-laħam slice irqi. Bekk min ikun qed isajjar jista' hu wkoll igawdi l-ikla tal-miliet mal-qraba. Iżda l-Emiliano dan il-miliet xorta ser ikun l-ewwel miliet il-bogħod mill-familja. Bħala xogħol l-ewwel miliet.